Kienu aktar minn 800 persuna li bbenefikaw mill-iskema Irrestawra Darek. Din l-iskema ta' għajnuna finanzjarja tħeġġeġ investiment fir-restawr ta' proprjetajiet f'żoni ta' konservazzjoni urbana, jiġifieri qalb li bliet u l-irħula. Bl-awtorità tal-ippjanar se tkun qed tagħti rifużjoni ta' 70% tal-ispejjeż tax-xogħol tar-restawr u konservazzjoni fuq il-faċċata u ġewwa sa massimu ta' 100,000 euro. L-iskema taġevola wkoll persuni li xtraw l-ewwel proprjetà tagħhom f'din iż-żona. Fil-fatt, tipprovdi wkoll rifużjoni ta' 10,000 euro għal dawn is-sidien. Minkejja li l-għajnuniet kellhom jingħataw sakemm tintlaħaq is-somma ta' 8 miljun euro, l-awtorità tal-ippjanar se tkun qed talloka ammont akbar. Il-fuq minn 850 persuna benefikaw mill-iskema Irrestawra Darek li pratikament l-ammont kważi jaqbis iktar minn 8 miljuni, iktar fil-fatt mill-budget li kien hemm allokat. Bħala ammont ta' flus ħankunu qegħdin nonoraw anka għalla volja qbiżna l-budget, ġifieri minnaħa tal-awtorità tkun qed tonora dak il-commitment li għamilna. Bid-domanda għal din l-iskema kienet akbar minn dik mistennija. Għandna talba naħseb darbtej jew 3 darbit iżjed milli attwalment ħarġet l-iskema. Ġifieri ovvjament bħalissa aħna nkunu qegħdin nippreparaw għall-finanzjament tas-sena d-dieħla u nkunu qegħdin naraw l-awtorità x'tista' jew x'ma tistax toffri lill-poplu in ġenerali. B'din l-iskema ħallit il-frott mixtieq. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità Johan Buttigieg spjega kif l-applikazzjonijiet ta' riġenerazzjoni ta' proprjetajiet f'żoni ta' konservazzjoni urbana żdiedu b'aktar mid-doppju. Iva, ġifieri anke iktar l-ammont ta' applikazzjonijiet li rċevejna anke biex jirrestawraw jew inkella jirranġaw il-proprjetajiet tagħhom fil-qalba tar-raħal, naħseb li dis-sena naħseb kienet waħda rekord tan-numru ta' applikazzjonijiet li qatt intefgħu fl-urban conservation areas, ġifieri nitkellmu bejn id-doppju u t-triplu ta' applikazzjonijiet li nirċievu normali. Il-finanzi għal din l-iskema ġew allokati mill-awtorità tal-ippjanar mit-tariffi li ħallsu sidien ta' djar li japplikaw għal skema oħra, din id-darba biex jirregolarizzaw xogħlijiet li jagħmlu mingħajr permess. Skema li għaliha wkoll kien hemm rispons notevoli, hekk kif kienu aktar minn 4,000 li daħlu applikazzjoni biex jingħataw il-permess għal tibdil żgħir fid-dar.